Inawgurat f'Ħalkerkop ġnien pubbliku dedikat lin nies tal-post, il-Koppin. Il-proġett twettaq minn Project Green b'investiment ta' aktar minn €9 miljun fuq art li hija tal-Gvern u li kienet tal-bini. F'inawgurazzjoni ta' ġnien il-Koppin, il-perit tal-proġett Cheryl Camilleri spjegat aspetti differenti tat-tifsila tal-ġnien li hu mifrux fuq 1600 metru kwadru ta' art. Għamilna ġibjun, użajna materjali riċiklabbli, ġifieri anke l-passaġġi magħmuli minn materjal riċiklabbli u ma skavajniex għalih, allura kollox qiegħed fuq l-art, żidna ħafna siġar, pjanti, fjuri u hemm logħob interattiv għat-tfal kif ukoll għan-nies ta' ikbar bħal pereżempju table tennis, għandna viewing platform ukoll li hija aċċessibbli bil-wheelchair. Spjegat li b'kollox tħawlu 55 siġra matura, hemm żoni għal ħxejjex aromatiċi, strutturi li jippromuovu l-pollinazzjoni u l-biodiversità bħal lukanda għall-insetti u qalet li l-element tas sostenibilità ġie msaħħaħ b'sistemi tal-elettriku li jaħdmu b'enerġija mix-xemx. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dan il-ġien huwa eżempju ieħor f'sensiela ta' kif art li setet tiġi żviluppata inbidlet fi spazju miftuħ għal familji u residenti f'żona sa 10 minuti l-bogħod bil-mixi minn fejn jgħixu. Komplet tgħid li llum ir-residenti Koppin għandhom spazju miftuħ ġdid b'elementi ambjentali u edukattivi minflok aktar bini. Dr. Dalli qalet li l-viżjoni tal-Gvern hija li jkompli jaħdem fuq din id-direzzjoni li jkompli jinħolqu aktar spazji miftuħa fil-qalba tal-komunitajiet. Is-Sindku ta' Ħalkerkop Matthew Aġu Żammit wara l-fehma li dan il-ġnien huwa eżempju ċar ta' kif infrastruttura pubblika tista' tinħoloq b'kunċett innovattiv u responsabbli fejn fil-maġġoranza ġie użat materjal riċiklat u b'użu mill-anqas ta' riżorsi ġodda. Qal ukoll li dan il-proġett huwa għażla favur il-ġid komuni bil-Gvern għażel li minflok ibih jew jiżviluppa dan is-sit li seta' jinkludi madwar 11 blokka ta' bini imur l-investiment favur il-kwalità tal-ħajja tar-residenti u l-futur sostenibbli ta' Ħalkerkop.